merba dan is-sit podcast tal-Juventus Club Verona qegħdin nagħmlu mal-membri, qegħdin inxandru minn hawnhekk ġewwa l-premises tagħna ta' Birkirkara. Illum għandna membru ieħor magħna, nintroduċih minn hawn ftit sekondi oħra. Ħankunu qegħdin nitkellmu ma' Cadwell hawnhekk, grazzi talli għoġbok taċċetta din l-istedina. Tagħti daqsxejn introduzzjoni fuqek? L-ewwel ħaġa nirringrazzjak ta' l-istedina u l-Juventus Club Verona. Grazzi ħafna u nsellem it-telespettaturi kollha. Mela, jiena jisimni Cadwell Lajder Tedesco u għandi 33 sena. Sewa. Dejna forsi kemm ilek issegwi l-Juventus, jekk għandek xi memorji li tibqa' tiftakar minn dak iż-żmien u hekk? Le, memorja ovvjament ħajkolli żgur. Bdejt insegwihom il-Juventus fil-bidu tat-2000s tista' tgħid. Li dak iż-żmien il-Juventus kellhom players ma tantx kienu msemmin imma mbagħad kienu jibbrillaw. Eżempju niftakar fit-2001 hekk bdew jixxu players importanti bħal Buffon, Pavel Nedved, Lilian Thuram u players oħra li għandi kien kull istatwila xi nieħed. Ġifieri qed tgħid li mela ilek fuq 20 sena sew issa. Eżatt. U x'memori forsi hemm xi logħba partikolari jew xi tournament partikolari, xi tazza partikolari u nur li tiftakar sew li baħtejt nibqa' niftakar? L-aktar li niftakar meta kienu labu Juventus Milan, kienu ħadu dik il-Juventus, kienu ġew wieħed xejn niftakar, assist ta' Del Piero bicycle kick u daqqa ta' sta Trezeguet, kienet azzjoni vera sabiħ u l-isbaħ logħba. U bħala logħba ta' Champions League nista' ngħid meta konna ġejna quarter final mal-Barcellona, konna rbaħnilhom u mbagħad konna ġejna mar-Real Madrid. Dan l-aħħar qed meta tlajna final fil-15 naħseb. Le, fit-2003. Konna tlajna final ġewwa dik il-final konna tlajna ġewwa Manchester. U kienet sventurata għax konna tlifnija u kien ħaqna ħafna ħjar dik il-moment tagħmel. Bla dubju, iva. Nixtieq nibdew dal-podcast Cadwell, xi ftit differenti minn oħrajn, nixtieq nistaqsik inti fuq xi tixtieq nitkellem hemm xi ħaġa partikolari, issa hawnhekk qabel bdejna niffilmjaw semmejt li xi punti li tixtieq taqbad fuqhom. Semmejt li eżempju li Koulibaly ma qbilx li qed li qbilt anzi qed li ma jiġix, li ma rridtux inti. Nidhom daqsxejn fuqu. Għaliex? Jiena nemmen Koulibaly bħalissa il-Juventus li għandu bżonn players żgħar għadhom żgħażagħ li pereżempju bħal Koulibaly mhux qed ngħid li plejer ħażin għax għalija wieħed defenders b'saħħthom sta ngħid bħal Kellini, Tomori u players oħra. Ta' statura. Ovvjament. U imma li għandu 32 sena, vera għandu l-esperjenza, imma l-Juventus pereżempju ħajnaħħu l-Belit, għad għandu 22 sena. Għax irid jitlaqu, għax irid jitlaqu dejjem, ovvjament. Però biex nixxi plejer ta' 32 sena mbagħad ma naqbilx magħha jien, ifhem kulħadd għandu opinjoni. Però jiena li l-Juventus ħajja jiffokaw fuq players aktar iżgħar, players żgħar, ġifieri ta' livell, imma kif qed ngħidlek, Koulibaly jiena qatt marritu ġifieri, issa kieku ġabuh m'hemmx tagħmel konna noqogħdu bih. Huwa plejer validu ħafna ngħiduha kif inhi u konna ħammur għall-esperjenza kieku. Ovvjament dik dejjem, però jiena stennejt għax in-Napoli ma tantx jagħtu plejers il-Juventus. Jiena rajta long shot li jiġi, jiġifieri. Jien niftakar meta l-Juventus xaw il-Higuain, dik għax kienet il-klawżola. Għalhekk ma stajhom xejn. Appuntu, għax kieku ma kienu sajtulhom żgur. Ġifieri ma kif qed ngħidlek jiena li Koulibaly ma narax li kieku kellna bżonnu bħala plejer. U semmejt il-plejer ieħor inti? Għal Zaniolo ovvjament. Jiena peress li Dybala li tela ħassejta ma il-plejer irid jitlaq u meta plejer jitlaq ma tistax iżommu dik dejjem. Però meta nara l-Zaniolo niftakar fuq il-logħba ta' Francesco Totti. Il-logħba tiegħu li jekk jħobb iqassam il-ballun u jiftaħ il-logħb u bħalissa l-Juventus dak hu l-aktar plejer fondamentali li għandhom bżonn. Tista' tgħid li forsi ġie Pogba jagħmel isu l-istess xogħol forsi? Mhux għax Pogba ma jagħmilx l-istess xogħol, però Pogba aktar nofs il-ground naraħ li għandna bżonn is-saħħa l-potenzjal tiegħu. Però Zaniolo dak il-plejer li minn dejjem kien jogħġobni. Minn meta rajtu l-ewwel darba ma' Roma u speċjalment meta rajtu man-Nazzjonal
kont rajtu plejer, dal-plejer għandu futur qudiem għajnejh, għax meta l-ewwel darba li rajtu kienet kellu 17 sena. U daqat għandu 23, issa 23, ġifieri il-Juventus bħalissa żgħar għandhom bżonn jiffokaw għax jekk tinnota għandhom fl-awfiċ għadu żgħar. Għandek Chiesa għadu żgħar. Jekk ikollok il-Zaniolo wkoll, alright għadu żgħar. U mbagħad għandek in-nofs il-ground, dik dejjem. Però għandek plejer bħal Pogba, ovvjament, esperjenza. Jiena għalija kienet sorpriża li ħajjerġa' jingħaqad mal-Juventus, orajt 10 snin ilu ġibni f'xejn, wara 4 snin beħħew 100 u issa reġa' ġib xejn. Jiġifieri għalija xokk, però jidher li plejer kien jidher li jħobb ħafna l-Juventus għax kieku seta' jmur ma' klabb oħra. U naħseb il-fattur Allegri dik dejjem, però Allegri iħobbu ħafna. Allegri ġifieri għamlu ħbib sew, ġifieri hemm dak il-video li hemm fuq tal-basketball ma nafx jiġri. Ejja, rajtu kemm il-darba, però le u anke fil-video x'in wasal kien sa jasal Torino beda jgħid it's time. Ġifieri jien għalija bdejt ngħid he's back. We need him for sure. Għax nofs il-ground ma nista' għandna bżonn dak il-plejer b'saħħtu li jmexxi l-logħba u dik kienet il-ki li kellna nieqes l-istaġun li l-aħħar staġun. L-aħħar staġun biss, naħseb inna mmorru lura jiena minn tal Pogba nnifsu. Eżatt. U minn mill-finali naħseb jien ta' 17 li tlifna mar-Real Madrid. Dik dejjem għandek punt hawnhekk. Sewa, issa, naqma' spunt minn dan li għandna kemm qegħdin niddiskutu hawnhekk. Mela għedna u għandek raġuni ġifiri li ħajkonna l-Chiesa għadu zaħir, Vlahovic għadu zaħir, Zaniolo li jaff jiġi dan il-podcast ħajkun qed jiġi imxandar fil-bidu ta' wissu ġifiri jaff ikonna indikazzjonijiet iżjed jekk Zaniolo uġġej jew kalla għasafrakanti kun ġie forsi. Tara dawn il-players żgħar sewwa. U fit-tofs għandna l-players żgħar ukoll hemmhekk kien l-argument, però ma kienx huwa l-istess livell ta' dak li semmejna, imma il-punt tiegħi tara dawn il-players żgħar. Mbagħad tara l-delikt li qed jattira l-interess tal-Barcellona, tal-Chelsea, tal-Bayern Munich. Tibża li eventwalment dawn iħallu l-Juventus? Ħanejdlek meta tisma' daw il-klabs kollha qed imorru fuq delikt ifhem u tibda tisma' l-offerti u l-plejer jitlaq m'hemm deċiżjoni imma kif qed ngħidu dal-plejer ġabuh 75 million ta' 17-il sena. Ġifieri ta' 17-il sena dan għadu tifel, għadu s'issa tifel. Però li qed joffru ftit għalih lew. Jien għalija d-diriġenza tal-Juventus di darba d-diriġenza tajba għax mhux qed iċedu xejn għax hekk għalulhom 100 xejn aktar u xejn inqas. Ma kif qed ngħidu, illum il-ġurnata l-players il-flus saru jaraw ukoll. Sfortunatament. Il-flus għax tara il-players ta' qabel, nibdew insemmu ta' 2090s u hekk dak iż-żmien il-pagi ma kinux bħallhom il-ġurnata. Ma dak iż-żmien xorta ġifieri. Imma dak iż-żmien il-realtà kienet hemmhekk. Kien hemm ħafna players jekk tara pereżempju ħansemmu plejer bħal Del Piero. Del Piero għax kien iħobb il-klabb baqa' hemm. Jien niftakar bħal Buffon. Dak iż-żmien kien għadu ġej minn World Cup tajba, World Cup winner u seta' jitlaq ma' min irid. Imma baqa' hemm. Jiġifieri u illum ma dekx tara ħad il-ħaġa għal illum il-ġurnata. Jiġifieri il-futbol biex tara kemm inbidel il-futbol illum il-ġurnata. Jiena li delikt jekk jitlaq ħajkonna naqra problemi sakemm ma jġibux il-plejer ieħor. Issa naraw Taħseb li dawk il-players li semmejna mbagħad eżempju ħajkonna jekk jiġi Zaniolo jien nemmen li b'xi mod jiġi jekk mhux dis-sena jiġi. Zaniolo u Chiesa l-argument biex ma nieħdux il-Vlahovic. Għax tgħid issa tgħid li għalfejn. Zaniolo u Chiesa huma Taljani. Ovvjament. Qegħdin mal-ikbar jew kellha ħajkun Zaniolo mal-ikbar tim fl-Italja u qed mill-ikbar fl-Ewropa. Taħseb li dak tkun Taljani jew le jekk tiġi biex titlaq il-Juventus? Le ma naħsibx le, il-ħaġa ma naqbilx, ifhem. It-Taljani minn dejjem kienu ħarġu l-players tajbin, dik dejjem. Meta rajt il-Zaniolo Chiesa, dawn niftakar mal-under 21 sin tal-Italja. Meta smajt imbagħad li ħajażlu mal-kbar, il-futur tat-Taljani jagħt il-fuq. Tal-frott ta' xrebaħna Appuntu. Le, u bħal Chiesa player eċċezzjonali, niftakar il-missieru jilab, issa missieru kien tajjeb, imma nara t-tifel ħafna ħjar, it-tnejn differenti, missieru kien punta u da jilablek mal-linju web.
imma jirsisti t-tifel. Palmedna, dan il-process ħajder ġifieri f'Awwissu. Ikkonfermajna diġà s'issa l-Damarija u Pogba qed f'dal li qegħdin nifilmjaw. Delikt jaf jitlaq, jaf ikun telaq, jaf għax dal-aħħar qegħdin nisimgħu li qed jaf jerġa' jibdielu ma issa naraw ma jekk ikun telaq ovvjament irridu sostitut tiegħu. Huwa qed jissema Paolo Lopez. U bħalmetta ġifieri Zaniolo hemm indikazzjoni pożittivi wkoll. Fl-opinjoni tiegħek, dan it-tim li qed jintrama din is-sena, għandna ċans iġġieldu għalli? Ħanejdlek, jiena li Ma ninsewx li l-Inter eżempju ġew ħadu lil Lukaku, u l-Milan ħajkunu għeddin on a high wara l fuq li. Jiena nemmen li dis-sena li Taljan ħajkun aktar miġġielet ħajkun. Għax l-Inter kienu ġaramaw. Il-Milan ovvjament ramaw u ħadu l-lig u kien ħaqhom dak li hu. Però Juventus l-aktar li kellhom bżonn plejer li jagħmel l-assist u jirsisti bħal De Maria. Għax De Maria nafu xi plejer u jien niftakru biss mal-Benfica u niftakar meta intażel mal-Arġentina l-ewwel darba. U niftakar missieri kien jgħid dal-plejer għad ikun plejer tajjeb, jien niftakar il-De Maria kienet kellu xi 20 lejn dentin. U ingħaqad ma' klabs tajbin bħal Manchester United, Real Madrid, PSG, dawn ma tistax tgħid li. Trej mill-numru ma trej mill-ikbar fid-dinja. Kellna bżonn dak il-plejer issa li jirsisti għal Blalin u jixxutja minn barra bħal Paul Pogba. Pogba ġar nafu x'inhu għax Pogba għamel 4 staġuni magħna, jiġifieri, ma' Franza nafu x'inhu, World Cup winner ukoll ovvjament. Issa kif qed ngħidu, is-sostitut tal-iktar jridu jekk dejjem jibqa' għax ma tafx il-plejers illum il-ġurnata jaf jgħidulek ħajjiklaq jaf jgħidlek ħajjiklaq. U ħaniġġieldu għalik għalmenu jew taħseb li bil-iskwadra li hemm għadbaqa forsi xi ħaġa oħra li rridu nakkwistaw plejers ġifieri oħrajn biex nibbriġġew dik il-gap. X'taħseb ħaniġġieldu għalik jew kellha minimum top 4 tkun kontent? Le, darba le, top 4 ġej. Top 4, all right. Pero li ġejna darbtejn fila raba post kera. Għax minant il-Juventus ma tistennix din ħaġa, minant il-Juventus tgħid għall-inqas second place. All right. Pero jiena nemmen li l-Juventus jridu jixxu eclectic players oħra u jekk jirnexxilhom u jekk dejjem jirnexxilhom ngħid li d-darba ilu għandhom ċans għalik. Sewwa. Bħal ħaddieħor, ovvjament. Mela, fejn temmen li qegħdin bħala skwadra meta qablu Juventus marra mal-erba' bar, semmejna lill-Inter, lill-Milan, però ma temmen Napoli u Roma wkoll. Il-Napoli ovvjament nafu sa li kull li illum jew il-bira ġie uffiċjalment imħabbar ma' Chelsea, ġi dik naħseb tkun daqqa taħta kbira li jom rridu naraw il-min se jġibu minn floku. Fejn tpoġġihom il-Juventus tarhom l-aħjar minn dawn l-erba' jew inkella hemm xi skwadri li għalik huma aħjar is-sena. Jiena meta rajthom l-aħħar staġun it-tim ma kienx jagħtem tal-Juventus. F'liema sens ma kienx jagħtem? Ma kienu jaqlaw wis goals u ma jiskurjawx. Jiġifieri prestazzjonijiet ma kienx. Il-prestazzjonijiet, imma inti jekk ma tiskurjax il-goals kif qed tistenna ħaġġib il-punti. Issa, bdejt nagħmlu ma l-aħħar staġun ma kontra Napoli, Inter, Milan, alright, kien hemm logħbiet minnhom labu tajjeb u tilfu, kien hemm minnhom labu ħasin u xorta rebħu. Però jien ngħid li Juventus tim bħalhom għandhom dawn ma jfissirx għax billi tilfu m'għandhomx tim, għax eżempju jiena meta rajt l-aħħar logħba kontra l-Inter tal-lig, alright, l-Inter rebħu jħib xejn, però il-prestazzjoni li rajt tal-Juventus impressjonanti għax jekk il-ballun jgħidlek le, però l-Inter qalu li għandhom tim speċjali, jiena li rajthom tim bħal ħaddieħor għandhom speċjalità. Alright, vera, Lukaku plejer tajjeb, Lautaro Martinez plejer tajjeb, però ma ninsewx il-Juventus issa għandhom il-plejers ukoll tajbin, li għal istess livell. Għalhekk nistaqsik ġieli fejn tara bħala kun. Le, jiena li Juventus d-darba intihom jekk ma jaħdux il-lig imqar second place, jiena ngħid second place d-darba. Taħseb li bqgħu niġġieldu sal-aħħar imma? Iva, d-darba ngħid li iva. D-darba ngħid li jibqgħu sal-aħħar d-darba. U eżempju meta tara lil Milan u tara lill-Inter, Milan eżempju reġgħu ġew lill-Origi.
reġgħu ġabu, firmaw il-Origi free. L-Inter reġgħu ġabu lil-Lukaku. Dawn iż-żewġ players huma esperjenzati fejn jidħol kemm kampjonat Ewropew, ġifieri Champions League, Europa League labu sew. Huma daħna Vlahovic li kull ma tajni jħsib xhur Champions League esperjenza. U qatt ma kien ma' top club, mentri ovvjament Lukaku dar il-krem de la krem. U Origi kien ma' Liverpool, ġifieri u kellu prestazzjoni dejma ħafna meta nafu x'għamel fil-finali, fil-finali dan. Dik naħseb li daffettwa fejn jidħlu mbagħad konfidenza, fejn jidħlu dik il-grinta, dik il-ħażen fil-futbol. Le, ifhem ħanejlek, kiena il-Lukaku kont naraħ ma' Chelsea kien għandu żgħir. Però Lukaku ma kienx jistilla brillanti jekk taraħ ma' Manchester United. Ma kienx player wow, li għattar l-spikka. Skurja ma kienx naħseb u kien b'saħħtu, imma il-finish kultant kien jitfixkel ħafna. Issa tnejdu bħal Origi jisu dak is-super sub, ma jibdix mal-ewwel, però jsib dak il-goals. U ifhem, player hekk dejjem komdox jkollok jisal l-arma tiegħek. U qed issemmi lis-subs, il-mina fuq quddiem għandhom attakk għalija jiena u qed mill-aqwa bankin li għandhom il-lejaw, il-Rebic, Ġiru li kellu s-staġun tajb ħafna sena, u issa ġabu l-Origi. Jinkwetawk? Iva, efem ħanejlek, players bħal dawk tkun trid naqa' difiża ħafna soda, għax eżempju bħal Ġeru mhux xi top player, però il-ballun jagħmlu. Għax niftakar fil-World Cup 2018 l-għamil goals, l-għamil assist, imma l-importanti li kien ġol ground anka li jagħti pass biżżejjed għalija u ħadu l-World Cup kienu dak iż-żmien Franza ġifieri. Ifhem, u bad għandek Rafael Leo player eċċezzjonali ma prendejx laħjaq ma daqshekk malajma. U bad għandhom il-Repic nafu li player b'saħħtu ħafna fuq ifhem il-Kroati minn dejjem nafu li player b'saħħtu aħna kellna wieħed ukoll. U għandek ifhem hemm Zlatan ukoll, Zlatan tal-esperjenza. Ma jallem ħafna liż-żgħar. Pereżempju għallem ħafna Rafael Leo. Kemm ilu li marru, Rafael Leo vera spikka bħala player. Bla dubju ta' xejn. U mbagħad eżempju tara nikkonkluda din il-mistoqsija ta' meta tara eżempju lill-Juventus bħalissa bħala viċi Vlahovic għandna lil Moise. L-Inter mbagħad għandhom il-Lisandro, għandhom il-Dzeko, għandhom is-Lukaku wkoll. U l-Korrea. Għadna lura fejn jidħlu attakkanti għandna bżonn ieħor qed ngħidu ponta ġifieri. Bħala backup striker ilu għandna bżonn dak il-player hekk b'saħħtu. Jiena għalija kieku nkun jiena nipprova għal Simeone. Għax Simeone u dak il-player li dejjem tagħna l-kedet lilna, meta jiġi kontrinek li dejjem jisem Arnautovic li huwa jsu tal-istess ta' dik is-saħħa. Arnautovic li għandu player ħafif, però jiena kif għedlek, jiena players li narhom ċertu jkunu kbar ma nkunx irridhom, nippreferi jkunu żgħar. Pereżempju, jiena meta ġie lura Moses Kean qed ħanaraw ħanerġgħu intuħ ċans, però dal-istaġun xejn speċjali. Jiena għalija kif sar il-futbol illum, pereżempju Moses Kean nafu li kien mal-Youths, minn mal-Youths tela mal-ewwel, tella Allegri. Tiftakar inti, u dawn fiċ-Champions League ukoll. U kienet jiskurja bdejna ngħidu he's gonna be a star dal-player, imma mbagħad li qabatu tela hekk. Jiġifieri ħaseb li hu xi ħaġa xi top player. Meta marma l-Everton għalija kienet step down. Mela. U jrandi feeling li bijawh għall-flus. Però bad ma' PSG spikka, ma' PSG mar tajjeb. Ma' PSG, u ironikament lab ma' Di Maria. Kellu l-miniti il-blan. Ovvjament. Però, all right, aħna nsemmu l-futbol ta' Franza, per eżempju. Il-futbol ta' Franza maqtuħ għax l-PSG m'hemmx. Għax, ifhem, meta ikollok klabb sinjur, tista' tgħid wieħed mill-aqwa sinjuri li hawn fil-dinji. U għal-players li għandu, però mbagħad fl-Ewropa. Fejn marru fl-Ewropa? Jgħid waslu fajna. Issa jgħidu xi kultant tal-Juventus. Imma nippretendi bħal PSG u bħal Man City, nippretendi dawn il-players kollha. Appuntu għax orrek nafu t-tim jitlabu magħhom huma tajbin ukoll, imma mhumiex sinjuri daqshom, imma għax illum il-players ġieri il-qalb jagħtu kollox. Jiġifieri qed ngħidlek, orrek il-PSG nafu li għandhom players eċċezzjonali, issa nafu li kienu ġabu l-Messi daqs sena ilu, ovvjament one of the best li hawn.
Imma jiena li għandna bżonn dak il-striker b'saħħtu u għadu żgħir. Sewa. Codwell, mela nagħtu mistoqsija li jmiss. Tidejni fajlek din il-mistoqsija ftit qabel, però nix nespandu daqsxejn iktar fuq issa. Għalli, xrid jiġri minimum, minimum fl-istaġun li ġej, ovvjament, biex tgħid li kellna staġun tajjeb. Irdu pulik bil-forza li irdu nagħmluhom mal-ewwel erba', x'taħseb? Jiena li jekk il-Juventus iridu jerġgħu jkunu on top, iridu jieħdu l-lead id-darba. Għax, alright, għamilna sentejn ma ħadniex il-league. Però għas-sena minnhom ħadna Super Cup u ħadna Coppa Italia u kellna bħala Pirlo kien coach. Issa Pirlo ma kienx coach. Propja Pirlo kien se jibda mażżar. Di sorpriża kien. Però il-players dik kien hemm nagħmlu aktar kellhom dik il-konfidenza u hekk. Issa li ġara ta' Allegri il-skwadra hemm kienet, però dejt nara mill-ewwel logħba meta konna nagħmlu d-Dinese 2-2 b'xejn u mbagħad għamlulna r-remonta 2-2. Li mbagħad il-plejers ishom dew jilagħbu bla doċċ li ma jafux il-pożizzjonijiet tagħhom, ma jafux il-ma ħajaqdu jqasmu, u mbagħad l-injuries ovvjament dew jaffettwaw għax tlifna plejer bħal Chiesa, tlifna plejer bħal McKennie. U Kellini mbagħad beda jikber li ma setax jibqa' dak il-plejer. Tlifna ħafna players li mbagħad tlifna l-konfidenzi kif qedlek l-ewwel naqalaw il-goals u ma nagħmlux il-goals, orra ġibna Vlahovic imma jekk ma jkollokx dak il-plejer li jtieħ il-blalin, kif ħad tippretendi l jiskur? Nisma' ħafna minn il-boċi dak fuq dak is-sitju dan il-ħaġa li isu kulħadd qed innota x'ma jaffiċċu milli segwihom konsistentament jgħidulna u jgħidlek li il-Juventus jisom dew jilagħbu dak staġun kienu staġnati letteralment bla idea ta' xejn. U anke għalhekk kien hemm għal eżempju Matthew l-ewwel nissieden fuq il-podcast hawnhekk għalli kien qisi jidher b'kawx bla idea ma jafx jaqbad jagħmel. U niġi lura għall-minimum. Jiena li s-sena l-oħra minn Allegra minn il-minimum, very minimum li kellna nakkwistaw li huwa r-raba' post. Sewa l-istaġun li ġej il-minimum għalik x'irid ikun nibdew fl-Italja. Jiena fl-Italja il-minimum. Għalija fl-Italja irridu nqar nieħdu l-lig. Jekk ma nieħdux il-lig inqar it-tieni. Jew l-ewwel jew it-tieni għall-inqas biex. Ma it-tieni jew ir-raba tagħmel differenza. Għax jekk ħad tiġi t-tielet. Għax tinsiex jekk niġu t-tielet u r-raba' tinsiex il-polot ta' Champions League u mbagħad daw jafu jiġu ma' ħafna timijiet ibsin u mbagħad. Il-Juventus hemm jippruvaw jiffranka, mhux jiffrankaw jiġu għall-affif. Fimta? Imma li tiġi darbtej ir-raba' post. U qabżuna, orajt, Napoli klab tajjeb, imma tisma' bejn l-istorja bejn Juventus u Napoli, Juventus għandu aktar suċċess. Ma ninsewx, il-Juventus kien l-ewwel klab fl-Ewropa li ħadu t-tazzi kollha, l-ewwel klab. Jiġifieri, għax huma jgħidu fid-dinja. Ovvjament. Għax huma jgħidu, għax il-Champions League vera ilha nies għassa Champions League. Orajt, vera, imma hemm da xorta. Għaw timijiet li huma tajbin qatt ma ħaduha ġifieri, għaw ħafna timijiet, però l-Juventus minn dejjem kellhom storja tajba. Ifhem, jiena ma kontx għad nitwilid fl-80s meta nara l-videos, it-tim kienu jagħmluh naqra, kienu jixxu players, ma tantx huma msemmijin, imma mbagħad iġibuhom. Ramuhom, mhux hekk? Fimta, niftakar Trapattoni. Ovvjament rajtu fil-video. Li Trapattoni beda jagħmel tim naqra, mbagħad meta ġie Marcello Lippi tista' tgħid Isu il-Ferguson tagħna, ovvjament, Isu Ferguson. Però niftakar meta mbagħad ġabu Del Piero ma kienx superstar, Del Piero kien għandu tifel, imma baqa' jkabbar dejjem il-livell u llum il-ġurnata meta semmi l-Juventus. Del Piero bil-fors ħajjiġik f'moħħok ovvjament. Mill-qed li ġewni żewġ mistoqsijiet oħra żgħar f'moħħi, mela qed li minimu għalik irid ikun it-tieni post, okej? Fl-Ewropa mbagħad x'irid jiġri biex tgħid ma fallejniex, għax s'issa l-aħħar 3 snin jekk nistejjeż bħal waqafna salva knockout. Eżatt. X'irid jiġri fl-Ewropa? Li qed tippretendi bit-tim. Le jiena issa nippretendi l-iskwadra li tiġi li d-darba Champions League alright u kif qed tgħid inti alright. Il-grupp dejjem ġejna l-ewwel post fil-gruppijiet u meta niġu round of 16 dejjem ninqalgħu. Eżempju, lajna ma' timijiet
Bħal-Ajax ma nistax ngħid li kienu ħażin għax l-Ajax dak iż-żmien kienu telgħu. Dawruna. Dak iż-żmien l-Ajax kienu ġew last four. Kienu għax kienu żvinturati. Meta ġejna mal-Leon, żvinturati għax kienet hemm il-go away. Mal-Porto l-istess, mal-Porto alright, kellna l-Ronaldo. Pero l-arloba ta' Ronaldo kienet dik. U niftakar Chiesa dik kien ta' qalbu. Jiena li jabbas għal Ronaldo bajna. Mela. U niftakar Chiesa ta' qalbu Chiesa, għax impressjonani dik kienar. U d-darba ġejna l-imrati mal-Villarreal, kienet xokk enormi għalina, pero alright, nejdu għadhom kemm ġew minn Europa League final, daw il-nexxhom jenna il-Manchester United, jiġifieri biċċa xogħol. Pero daw it-timijiet bħal Villarreal, Leon u Porto, timijiet sorpriżi, dejli għax joħorġu ħafna players tajbin. Biss hemm plejer tal-Villarreal, hemm il-Juventus interessati għalija. Daw jisom bħal Atletico Madrid, l-Atletico Madrid qabel, mhux għax ma kellhomx tim, imma kienu jixxu players li mbagħad jiġibuhom stilin. Ninsemmu pereżempju bħal Diego Costa, Sergio Aguero, Falcao. Fibni, ġifieri, il-players dejjem ħarġu minn hemm. U mbagħad jixxuhom żgħar bħala prezz imma jbijawhom prezz enormi. U fejn taħseb li għandna naslu minimum allura dis-sena fl-Ewropa? Ifhem, jiena għalija d-darba nipprovaw imqar ma' quarter finals. Imqar, għax qed ngħidlek dawn l-aħħar 4 snin konna. Tkun sabiħa naħseb anke bħala feeling li taqbes fil-ewwel. Ovvjament, speċjalment dak il-feeling li kellna meta għaddejna kontra l-Atletico Madrid. Mhux hekk. Dik l-aħħar waħda kienet għalina. U naqbad l-aħħar spunt minn din li għadha kamet li u referita li direttament inti. Semmejt li daw timijiet Lyon, Ajax, Porto li tellaw l-żar u jramu huma. U anke qed li fil-passat għamlu Trapattoni u Lippi. Il-Juventus dawn l-aħħar snin biss insomma minn Duġi Agnelli bħala President iżan qatat kompletament. Dan il-fatt ma rajniex. Ma rajniex players li telaw magħna staru stilel rebħuna u hekk. Taqbilx magħha u minn fejn taħseb li ġejja? Jiena niftakar l-aħħar plejer li kienu tellaw il-Juventus kien Claudio Marchisio l-aħħar wieħed. U Marchisio ovvjament kien wieħed mill-aqwa. Tagħna ħafna pjaċir u tagħna ħafna lob tajjeb. Issa nara il-plejers tal-Juventus iż-żgħar jiena sewwa qed insegwihom ħafna. Jien insegwu ħafna l-Under 21 tal-Juventus u speċjalment tal-Italja. Meta rajt il-Rovella, il-Fagioli kien mal-Camoranesi li telaw u ħalaq plejer tas-Serje B. U għad għandu biss 17 sena tifel u nara il-Miretti labuħ daw il-ftit impressjonanti. Impressjonanti. Il-Juventus li għandhom jisom ma tantx ħafna ċans iż-żgħar, jiena li ma naqbilx magħha għax illum il-ġurnata daw it-tfal. Ma tistax tgħid ħajqdu joħorġu superstar jekk ma tihomx iċ-ċans. Kif ħadd tippretendi li ħajkabru l-level, pereżempju, issa nafu lil Suller. Sewwa, mela dajjel mal-Youth u mal-Under 23 su hekk mal-Juventus ovvjament. Diġà naħseb mal-Arġentina għall-mar, imma mal-Juventus għadu ma labx dik il-logħba, jiena għalija id-diriġenza mhux ma tixtiex xi players, imma tagħti ċans iż-żgħar. Għax inti ma tistax tgħid daw jafu jagħmlulek staġun li jkun inkredibbli. Niftakru l-Marchisio fil-bidu qalu Marchisio imma. Ma naħseb tittara wkoll il-coach, dak iż-żmien ikun Allegri nafu kif jaħsebha fuq iż-żgħar. Ma ninsewx Allegri tella Moses Kay. Ma ninsewx. Però mbagħad bħalma rajna, ġifieri jekk dan vera tella u vera għandu fiduċja fih, meta jiġik is-sena l-oħra bħala backup jew kellha bħala addirittura l-striker tiegħek, għax aqqas biss kellna striker minn wara li telaq Ronaldo. Eżatt. Għamelu tħin fiduċja, mhux tirabu kemm. U plus oħra, għax Vlahovic għarrajt vera għadu imma jkun imitna għal-mistriħ u kol, għax da jek jweġġa. Mbagħad il-backup. Ma jinsewx, da ħajkun l-ewwel staġun full tiegħu ma. Appuntu, ġifieri. Iżolbu l-Alla li ma jweġġax. Jiena nippretendi jiena għandi fiduċja fuq Vlahovic. Li tagħna dik in-naqra gowsa issa diġà kuntent. Ma ninsewx, dak għandu 22 sena, kien mal-Fiorentina, ġifieri, ma ovvjament dak kien mal-Fiorentina.
ma' Fiorentina u kien superstar. Issa ma ninsewx, il-Juventus hemm ħafna stilel, mhux wieħed biss. U oħra, issa diħa tkun l-ewwel darba qal li ħa naraw jilgħab ma' Chiesa bil-flok tal-Juventus għax dawn għadhom ma labux flimkien u ma' Fiorentina labu ħafna u jafu xulxin jisom aħwa. Ekku. Perfettament naqbel miegħek. Din isna mistejnija ma nistgħu nerġgħu nitkellmu daqsxejn dwar għax konverzazzjoni interessanti. Bl-iskwadra li qed tinħema issa allura sewwa staġun bla lik. Falliment, intek li mill-minimum it-tieni post. Però anke t-tieni post allura issa bla lik issa falliment ikun. Le, li Żomm moħħok il-plejers qed inġibu, Le, ovvjament. Jiena kif qed ngħidlek. Li alright, jekk ma neħlux il-lik, it-tieni post inrid jien. Ifhem, jekk dejjem tagħmel tarġal fuq, dejjem aħjar milli tarġal isfel, għax ma ninsew daw l-aħħar sentej ġejna r-raba post. Sewwa, jien ifhem, jekk dejjem jiġu t-tieni post, dejjem għal kulħadd tajjeb, fimta? Imma ifhem li kulħadd iridu lik ovvjament, però ma ninsewx għamilna 9 snin straight nieħdu ħilli. Ma jkunx falliment mela lik. Ma jkunx falliment jekk ma neħdux lik ieħor, imma imqar niġu it-tieni post, imqar it-tieni. U poġġilek mod ieħor mela, staġun ieħor bla tazza jkun falliment? Ifhem, tagħmel sentej mbagħad bħal Juventus ma tagħmlux tazza waħda. Jisek tiddejja, ifhem għax aħna l-pjaċir tagħna u li kieku xtaqna naraw il-Juventus imqar jollu tazza waħda, mqar waħda. U l-Juventus dejjem hija l-DNA l-istorja tagħhom hija li tirbaħ. L-obġettiv hija li tirbaħ. Li nafu dak il-slogan tagħhom, vincere non è importante ma l-unika cosa che conta. Ġieri mbagħad taħseb li iva hemmhekk nkun. Le, mbagħad ifhem jekk ma neħdux tazza mqar il-Koppa Italja jew il-Koppa Italja, għax m'għandniex, il-Koppa Italja, jekk ma neħdux lila l-inqas tkun diżastru li mbagħad id-diriġenza tittara x'ħad tagħmel. Kif għadek fuq konġej, Allegri jibqa' staġun ieħor bla tazza? F'opinjoni tiegħek. Mhux taħseb ħajġi, f'opinjoni tiegħek ħalli jibqa' mbagħad. Jiena ħanejlek, it-tort ma jkunx tal-Allegri fl-aħħar mill-aħħar. Taħseb? Le, jiena il-coach mhux ma ntieħx tort. Jien niftakar meta ġimgħu Izzo Sarri qed dal-coach il-Juventus ħajitfaħħom il-baħar, tgħidli għal xiex. Mela, niftakar dak iż-żmien, ora ġabu lil Ronaldo meta ġiju. Sewwa? Kien għandek raġun. Però li rrid l-ewwel Higuain kien ġanqas mill-livelli. U rrid ibih il-Dybala. U Dybala baqa' sakemm ma da. U għamel staġun tajjeb kien niftakar Dybala dak iż-żmien, kien għamel staġun tajjeb. Issa, sena wara ġie Pirlo. Pirlo ma kienx għad kellu esperjenza bħalu, imma kellhom il-plejers kellhom fiduċja fih li ħadu żewġ tazzi ma ninsewx. Issa li kellu Allegri, it-tim hemm kien, imma kif inna, bla doċċ kienu qed jilagħbu bih, ma kien hemmx dik il-ħaġa fejn ħajaqdu jilagħbu, fejn ħajqasmu, il-gols ma bdewx jaslu. Allegri ngħid. Ma ninsewx kellu l-injuries, għax l-injuries jaffettwaw qal. Jaffettwaw vera, però t-tim eżempju bħalma ħajkollu dis-sena ma kellux is-sena l-oħra tkun. Għax ifhem huma kif ġara, pereżempju bħal Dybala biex rid jibqa' rid iżżida, Bernardeschi rid iżżida. U d-diriġenza kellha l-problemi, ma setax taqbad u tagħti il. Taħseb li kien hemm problema ta' motivazzjoni wkoll? Jien ngħid li iva kien hemm ħafna problemi ta' motivazzjoni għax u kif tidher li x'in il-Juventus bdew jilagħbu hekk jgħidu li s-sena is-season ta' wara għandna bżonn new blood, new players. Għandna bżonn biex jimprovjaw ħafna. Issa ġiġa nafu li ġew tnejn tajbin li nafu x'inhu huma fl-Ewropa, issa kellna bżonn għal jiġu tnejn oħra jew tlieta għax ifhem mbagħad ma tixtar ma' tim għax tim diġà għandna ġifieri. Jiswa bil-flus ukoll. Goalkeepers għandna tnejn tajbin, goalkeepers għandna fuq qudiemi tajjeb. Nofs il-ground tajjeb, però fuq wara imqar għandna bżonn żewġ defenders oħra. Għandna bżonn żewġ defenders bil-fors. Għax issa ma nafux hekk Gatti jaf jibqa' jew le. Dik oħra, fil-fatt it-tur li ħajmorru issa fuq l-Amerika għax bħalma ngħidu nifilmja f'Lulju dan għadhom ħajtilqu. Ħajkun importanti ħafna u għal qed nisimgħu ħafna barika ħajkun importanti ħafna għal dak it-tlieta li semmejt inti Fagioli, Rovella u Miretti biex jara Allegri minn ħajżhom. Jiġifieri jalla ovvjament
Għax ma fl-aħħar mill-aħħar jiena preferi nżomm wieħed jew tejn minn dawn li juru prominenza Ovvjament. minn fuq Artur eżempju u Rabiot. U tinsiex u kien hemm Ramsey ukoll. U Ramsey. Ramsey qasbis għaddili minn rasi għax qasbis huwa parti mill-Juventus għal-Injaj. Jiena kif kont nitkellem miegħek taf kif kont nitkellem miegħek. Meta kont nara l-art rajnieh u għetlek għandu bżonn il-lob, però bil-prestazzjonijiet li qed jagħmlu dejjem injuries issa wasal iż-żmien li jrid jitlaq bil-fors għax mhux jieħta livell biżżejjed. U Rabiot jibqa' jżommuh Rabiot. Biex ngħidu kif inhi ma kellux staġun ħażin ħażin. Ma kellux Però staġun staġun tajjeb fit-tlestin bat. Appuntu, imma ma ninsewx issa nofs il-ground tista' tinsiex għandek il-Pogba, għandek Zakkerija, Locatelli, McKennie u semmejna daw iż-żgħar. Tinsiex, jiena lija midfielders ma jridx ikollok aktar minn sitta. Għax jekk ikollok Ħamsa sitta min idu għal. Għax jekk ikollok ħafna mbagħad, l-oħrajn fejn ħadd ilagħbhom l-oħrajn. Ma ninsewx issa l-Juventus tittaħseb għal fullbacks ukoll għax issa Kwadwadu qed jikber, Alessandro qed jikber. U llum Danilo qed jikber ukoll. U dan l-aħħar għadni kemm rajt jiġifieri li Molina tal-Udinese li rriduh bidher ħajmuru kważi l-Espan Atletico Madrid. Jiena nispera li ma tefgħux il-frott kollu f'offa waħda meta bdew jaħdmu fuq Pogba u Di Maria u għalija naw rasom u qed jitilfu l-plejers issa ġifieri, nispera li mhux qiegħda tiġri dik. Jiena kif rajtu mis-sena l-oħra fuq wara ma kienx tajjeb tal-Juventus, qas in-nofs ma out of control. U kważi qudiem ukoll nistgħu. Issa qudiem li ramaw tajjeb. In-nofs ramaw ukoll. Goaler ovvjament għandhom għax il-goaler bħal Szczesny għalija goaler tajjeb ħafna, però fuq wara jridu jaħsbu għat-tfal. Jew għal-inqas perjodu ta' esperjenza għax kif qed ngħidu, Kwadwadu issa daħja għal 34. Talab il-Juventus, jiġifieri jħobbuh il-Juventus celebrity. Imma da tistennix li ħajibqa' jilgħab dak il-lob li kien jilgħab għax issa tinsiex da jibda jaqta' lura. Kull plejer jibda jaqta' u tinsiex il-pożizzjoni tiegħu jitlaw jinżel dik pożizzjoni antipata ngħidilha. U jirsisti hu. Ekku. Tajjeb. Naqbel miegħek bla dubju ovvjament Cadwell li fuq wara ovvjament hemm bżonn il-plejers jiġifieri, però bekk ma ninsewx li kien hemm plejer importanti bħal Meri Demiral li ovvjament għadu kemm ġie l-ura mill-Atalanta u xtrawh mill-ewwel li dan telaq u ovvjament l-option tal-Juventus kienet li ibijah. X'taħseb fuq għadi, għax dan kien plejer validissimo. Jiena meta kellhom Bonucci, Kellini, Demiral u Delikt fuq wara kellhom erba' b'saħħithom. Tinsiex kellek 2 veterani u 2 għadhom żgħar. Nedna mal-futur. Appuntu. Jiena meta kont nara li meta kien ġie Demiral u Delikt qed jilagħbu flimkien daw ħajaqblu, però l-pożizzjoni tagħhom ma bdewx jituhom tajjeb kif jilagħbuhom tgħidli għala. Pereżempju il-Demiral kienu jilagħbuh libero u ieħor stopper. Le, ma tix tilagħbuhom hekk. Għalija Delikt libero għax Delikt jitlaw jinżel. U Demiral peress li b'saħħtu stopper tittilagħbu għax imbagħad meta bdew jilagħbuhom hekk qed nara dawk huma l-plejers tal-Juventus, però jiena li jorrek. Demiral ma nafx kienet dil ħaġa li qabdu selfu. Ma nafx kienet l-idea. Kien hemm aħbarijiet li urid jitlaq għax jilgħab iżjed u għaraf li ovvjament hemm Delikt u Bonucci u anke Kellini kemm dak żmien ġa beda jnaqqas kienu qablu. Kun hemm iktar fatturi ta' ġifieri, però dik il-ħaġa għax tibatu b'self orrajt. Però dik il-ħaġa li tdaħħal obbligazzjoni li tixtrih meta taf li żgur jew kważi ċerla teħles minnu. Jiena ħanejjel. Jiena li kienet din ħaġa li ma ħasbuwix biżejjed. Għax orrejt, tawħlhom biex jilgħab u qabdu biha. Issa orrejt biha. Kellini telaq. Jiġifieri x'għamel. Issa orrejt ġabu l-Gatti. Issa kieġu jagħmlu din ħaġa fuq Gatti. Issa Gatti jiena is-Serje B ma tant segwita ħafna, ngħid il-verità. Però rajt il-Gatti man-nazzjonali jilgħab l-ewwel kont tal-Ingilterra, u ġifieri rajtu jżomm il-Abraham, lil-Grealish, lil-Sterling u l-Harry Kane, ma tagħhomx nifs, dal-plejer għandna bżonn għax vera fih tifel u intelligenti fl-istess ħin, imma jekk jagħmlu din ħaġa
li jaqdu jselfu biex jibijaw. Allura daw flok qed imorru għat-tajb qed imorru għall-art, għax inti taħseb il-futur. U l-istess ħaġa rajnija issa, firmana l-Cambiaso u tajna lil-Dragosin il-Ġenova. Eżempjina Dragosin konna il-forma ta' Chiellini. Kien b'saħħtu, kien jidher konfidenti fuq il-ballun, kien irisu taħlita bejn Chiellini u Bonucci. Għax Bonucci huwa konfidenti bil-ballun joħroġ bih dan l-istess ma kienx jidher jippassja, bras kien jagħmel. Imma ovvjament tajnijulhom għax naħseb jien irridu jeħilsu minn slot biex jitfgħu ċartin. U issa ma ninsewx oħra. Għax orajt, issa Bonucci qed jikber ukoll. Mhux tiġi. Tittaħseb il-futur. Ġifieri ma nafx kif bħal Juventus qed ngħid, delikt irid jikla. Demiral tela, dak ġiġa kellek żewġ pedini importanti Mhux hekk tal-futuru telqu. U issa tinsiex, issa ma tistax tibqa' tilgħab bil-kbar għax kulħadd qed jaħseb għall-futur. Ekku. Nagħlqu dik il-sessjoni tal-podcast hemmhekk Cadwell, mela is-solt fuq il-podcast nagħmlu mistoqsijiet iva jew le. Darba nagħmel xi ħaġa differenti u intik żewġ options. Ma dejli ovvjament inti kum dejli jew waħda jew l-oħra issa mbagħad nidħlu f'xi punti minnhom. Mela l-ewwel waħda. Ikollok tipprioritizza. Tipprioritizza League jew Champions League? Ifhem Champions League issa nixtiequha issa kull Nibqgħu ma' Champions League, okej. Szczesny jew Donnarumma? Din naqra jibsa, però Szczesny ħaniex. Szczesny. Kif tippreferi tibqa' wieħed b'xejn jew erba' bi-tlieta? Naħseb wieħed b'xejn riżultat tajjeb għalija jkun. Tippreferi diretturi Taljani jew kellha barranin? Naħseb barranin, nkolli ngħid. Tippreferi tara tim bilanċjat kif kien forsi dawn l-aħħar snin jew kellha offensiv? Ble bilanċjat ħafna. Interessanti, mela, nibdew minn din. Qed li tippreferi diretturi barranin mill-Italjani, ġivinti f'każ li Juventus tiġi tinbih tkun favu? Ħanejlek, għax diriġenza Taljan mhux qed ngħid li Taljani ħażina, però l-barranin nifhem meta jitlu l-barranin il-business dejjem ikun ma ninsewx. Il-PSG, Manchester City u timijiet oħra li ġifieri jakkwistaw mbagħad partita players u sponsors li dawk jaffettwaw għal da. Però jiena kif qed ngħidlek il-barranin nagħmlu aktar aħjar għax anke bħal Juventus taf terġa' tkun the rise. Jista' jkun ikollhom mentalità differenti wkoll? Kif li? Mentalità differenti. Jista' jkollhom mentalità wkoll. Players. Iva. Għax eżempju, iħarsu lejn il-Bayern. Taqqat ħafna ma li bdejna ngħidu li tellaw iż-żgħar ara x'tim għandhom. Chelsea taħt Abramovich tgħid li ma tantx kien hands-on u vera, però d-diriġenza kienet ma kienx Ingliża. Fimt, ġifieri u ara l-mentalità li għandhom li tellaw iż-żgħar kemm dik naħseb kollha l-Ingilterra kollha jien. Mbagħad tara eżempju bħal Real Madrid ukoll. Jien naħseb il-intelligenza Juventina għandha dik il-mental block li tgħid irid nirbaħ issa. Ma nafx biex miegħi. Irrid issa allura ġib il-players esperjenzati, mbagħad forsi jekk nkunu sejrin tajjeb naslu fejn irridu nieħdu u nagħtu ċansi liż-żgħar. X'taħseb fuq taqbel jew? Le, jiena bħal Bayern Munich dejjem kont nammirhom għax kif tgħidli inti. Itella ħafna players żgħar u jtuhom iċ-ċans. Aħna dik li għandna ma ntuhomx ċans. Eżempju l-Bayern l-aħħar player li rajt li tella u impressjonanti kien Massara. Massara kien player eċċezzjon li issa għandu biss 17 sena diġà qed mal-Ġermanja magħżula mal-kbar. Tara li Juventus, alright, jixxu l-players imma Jixtruhom l-estimar ħaddieħor. Appuntu, mhux tgħid qed tippruvja ħinti, qed tipprovja ħint. Id-diriġenza Juventina tittara x'ħad tagħmel għax qatt tiġi żmien li imorru ħarifa lura. U qed li tippreferi il-Champions League mill-League. L-ewwel li wara sentejn il-League ikun sabiħ. Però ma fejn tippreferi Champions League allura? Għafem, il-Champions League inna neqsin ħafna minnha. Li kull supporter bħali u bħalek jixtieqa dik it-tazza għax Ġiri għandhom jollu għandi, ġiri l-esperjenza għandhom jew? Kont għadni żgħir 7 snin.
Ġifieri dak iż-żmien ftit konna fil-Del Piero biss niftakar dak iż-żmien jiena, ġifieri għax imbagħad ovvjament mill-video, imma Del Piero niftakar dak iż-żmien li kien plejer tajjeb. Għax ġejna ħafna finals u dejjem infalluha, dejjem. Però issa wasal iż-żmien li nieħduha għax oraj tieħu lik. Imma Champions League tara timijiet eżempju bħal Milan u Inter, daw diġà l-lewa, ovvjament. U aħna għadna mhux għadna mollejniex, imma inna neqsin ħafna minna. U temmen li forsi ngħidu mal-istaġun li jmiss, forsi ma nafx mal-istaġun li jmiss. Bit-tim li qed jinbenaw li das-sajf sewwax, das-sajf rridu nitkellmu. Taħseb li within the next 3 snin naslu? Ifem, dik domanda l-qassin stess ma nafx ħanaqbad nirrispondi għax jien niftakar meta Juventus dew jagħmlu it-tim kien ġie Antonio Conte kien bena b'ġebla, mbagħad beda jibnieh naqra l-imperu. All right, il-players dew jaslu, però mbagħad meta telaq u ġie Allegri baqa' jsaħħaħ aktar it-tim li kien tellana darbtejn final, ma ninsewx. U darbtejn li klajna final ġejna mal-big boys. Tista' tgħid Barcelona kella trio, kella Suarez, Neymar u Messi, ovvjament. U mbagħad meta klajna ma' Real Madrid għamilna half time tajjeb, però fit-tieni half daqshekk intfejna. U kellu Ronaldo fl-aqwa tiegħu. Eżatt. Għax dejjem insibu b'xi ħaġa u final dejjem imbagħad u scores gofra ħafna naqalgħu l-scores. Il-mistoqsija tiegħi dik kienet jiġifieri taħseb li qegħdin il-bot ħafna jew qegħdin il-bot hija. Għalissa qegħdin il-bot għalissa. Għax qatt m'hemmx dawk l-elementi li għandna bżonn. Bħala players jiġifieri? Bħala players, l-elementi li għandna bżonn. Alright, aħna ngħidu daw il-players tajbin, imissa tittara fl-Ewropa jekk huma tajbin u tittara jekk vera jħobbu il-klabb ukoll. Għax aħna nismagħhom jgħidu. Meta bħal Del Piero kien jgħid I fight for my lady. Allura Del Piero kif qed ngħidu qatt ma kien xi plejer still, imma dejjem ta' qalbu tal-100% u nafu logħba ta' Real Madrid minnhom x'kien għamel ġo Bernabeu. Jiġifieri kif qed ngħidu Del Piero qatt ma kien stilla mal-ewwel baqa' jtella l-livell li l-Champions League dak iż-żmien kien ħada u kien ħaqqu. Alla volja kien għadu youngster imma kien ġa jafu li ħajkun plejer tajjeb ovvjament. Imma kif qed ngħidu iċ-Champions League issa wasal iż-żmien li rridu noħdu, ma nafx ngħidlek meta. Sewa wisq. Mela, nieqfu hemmhekk għadwel, kienu diskussjoni interessanti ħafna, ħadd pjaċir ħafna nkellmek, missejna punt interessanti u varjati. Ma nafx hekk hemmx l-aħħar ħaġa li tixtieq tgħid qabel nikkonkludu. Xi suġġett forsi li ma missejniex li tgħidli tixtieq tiddiskuti konna diskussjoni żgħira fuq hekk. Li kellna ngħidu qedna kollox. Però kif qedlek issa jella l-istaġun li ġej konna staġun tajjeb u nifirħu naqra wkoll mhux bħall-istaġun li tazza nispera. Għas dik dejjem. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna Cadwell talli għattieħed l-istedina, grazzi lilkom talli segwejtu dan il-podcast, aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla, sa dakinhar. Grazzi, ciao.